Il-Prim Ministru ta' pajjiżna ma jafx kemm ir-rata tal-olli tal-ħajja minkejja li din kienet it-tieni okkażjoni li matul għamilna din id-domanda sempliċi u diretta. It-tlieta wara żjara fil-fabbrika ta' Trelleborg Robert Abela ma kienx kapaċi jgħid kemm din ir-rata li ta' kuljum qed tkompli taffettwa eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Meta mistoqsi minn Net News dwar l-olli tal-ħajja, Abela baqa' jaħrab mingħajr ma jirrispondi. Ir-rata tal-olli tal-ħajja meta saqsejnik l-aħħar fuq ma kontx kapaċi tgħidilna kemm hija. Taf kemm hi? Kullu weġibtek fuq l-RPI weġibtek bl-aktar mod ċar illi kien pajjiżna. Taf kemm ir-rata imma Kien pajjiżna dak illi daħħal tant miżuri biex jirreżistu il-fenomenu. Ir-rata taf kemm hi tal-olli tal-ħajja f'pajjiżna. U taf tgħidlek mill-ewwel. Semmejtlek il-stabilta. Ċifri maħruġa mill-Eurostat ikkonfermaw kif għal xahar ieħor ir-rata tal-olli tal-ħajja f'pajjiżna komplet tiżdied u issa laħqet il-livell ta' 2.6%. Għar minn hekk, ir-rata li bija qed tola l-ħajja f'pajjiżna hija ferm akbar mir-rata medja tal-pajjiżi taż-żona euro fejn f'Mejju r-rata medja kienet fil-livell ta' 1.9%. Dan ifisser li fil-waqt li bħala medja l-olli tal-ħajja fil-pajjiżi li jużaw l-euro kompla jonqos f'Malta qed ikompli jiżdied. Kemm ir-rata tal-olli tal-ħajja mhux qed tirrispondini. Ir-rata tal-olli tal-ħajja f'Malta hija aktar mill-medja Ewropea fiż-żona euro dik ħansa żejk. Pajjiż li qed jagħmel miżuri biex jirreżisti l-olli tal-ħajja. Però mhux qed tgħidli kemm ir-rata ta' pajjiżna. Tinterrompini inti saqsejtni domanda jiena tiwieġbek għaliha. Intant skomdu għall-aħħar wara l-induna li Robert Abela ma kienx jaf kemm ir-rata tal-olli tal-ħajja, il-Ministru tal-Ekonomija prova joħroġ u għall-Prim Ministru għalkemm spiċċa waqqalu kliemu. Dan hekk kif Silvio Xkembri ammetta li l-prezzijiet verament komplew jolew, speċjalment il-prezzijiet ta' trasport u tal-ikel. Il-Prim Ministru ma rridx jgħidlek kemm kienet. Il-Prim Ministru rispondi fuq il-miżuri x'qegħdin nagħmlu. Min saqsejtu kemm ir-rata? Ma kienx jaf jgħidlek kemm. Qed ninkellmek kien issa, right? L-ogħla tal-ħajja s-sena li għaddiet fejn tidħol l-ikel kienet id-doppju ta' dik li qiegħda bħalissa. Ifisser li l-miżuri li għamilna ħadmu, ifisser li għamilna ħafna aktar minn li għamel dak Gvern Nazzjonalista meta l-ogħla ir-rata tal-ogħla tal-ħajja kienet bil-ħafna u ħafna iktar minkejja l-ekonomija kienet għal-ġol ħajt. Tirrikonoxxu li r-rata f'Malta hija ogħla mill-medja Ewropea. Ir-rata tal-ogħla tal-ħajja kienet għal diversi xhur u snin ħafna inqas mill-medja Ewropea. Inti kollok l-RPI kif jaħdem, ovvjament kollok fluctuations fuq dan ix-xahar kumparat ma' xahar tas-sena li għaddiet kellek żidiet fejn jitlu wkoll it-trasport u anke l-ikel, bħalma jkollok contribution tiegħu, nimmaġina taf kif jaħdem l-RPI u allura kellek ir-riżultat dak li hu. Il-Partit Nazzjonalista minn naħa tiegħu qed jinsisti li l-Gvern għandu jwarrab il-parteġjaniżmu u jimplementa l-proposti li qed iressa u li magħhom jaqbel kulħadd. Fuq kollox Gvern ġdid nazzjonalista jara li pajjiżna jkollu mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li joħolqu xogħlijiet ta' kwalità u jħallsu aktar lil ħaddiema tagħna.